Wara s-suċċess tas-sena li għaddiet, il-Kantant Ivan Grech se jtella t-tieni kunċert tiegħu waħdu, kunċert li se jieħu lill-pubbliku fuq vjaġġ mużikali mimli emozzjonijiet. Fit-tnedija tal-kunċert Ivan Grech tagħna toma tal-mużika varjata li se tindaq. Dis-sena l-istess jkun hemm diski minn Elvis sa Human League sa Tears for Fears sa Pink Floyd, ġifieri se jkun taħlita ta' mużika għal kulħadd u minn kull żminijiet mis-sittinijiet il-qudiem. U fosthom ukoll se jkun hemm xi sorpriżi plus il-hits tiegħi ta' Wintermoods li jkunu imdaqqin b'xejra daqsxejn differenti. Il-kunċert ta' Ivan Grech għandu għan obbliga kif il-flus li se jinġabru minn dan il-kunċert se jmorru kollha għal Als Malta, ġest mill-nisba għall-fundatur tal-Als Malta Bjorn Formosa. Ta' pjaċir kbir għalina u li dħul mill-biletti ħajmur għall-fondazzjoni tagħna. Ovvjament bħalissa l-proġett ta' din id-dar u id-dħul kollu ħajkun tajnuna kbira biex nagħmlu passi ieħor il-qudiem biex din id-dar eventwalment kun tista' tinfetaħ. Ivan Grech spjega li xħass li bit-talent mużikali tiegħu mhux biss iferraħ lill-udjenza li se tattendi għall-kunċert iżda jgħin ukoll lil Als Malta. Is-sena l-oħra saqsini biex nagħmel il-kunċert u sfortunatament ma stajtx u baqgħet berren f'moħħi baqgħet xi qalbi li disappuntajtu allura dis-sena meta kellimni dawwarna ħsibijiet kollha li l-kunċert kien se jkun kunċert normali li l-gate money imur għal tiegħi imma ġennint dak li qed jorganizza għattilhom ismaħna mill-gate money m'għandna xejn dan kif ħanamlu biex intellu produzzjoni, però kull penny mit-tickets li ħajinbiegħu ħajmorru għal Bjorn. Il-kunċert se jsir it-tlieta 18 ta' Lulju f'Taliss il-Belt Valletta. Biljetti jistgħu jinkisbu minn showshappening.com u minn Als Malta.